Il-fatalitajiet kawża tal-pandemija f'pajjiżna sfortunatament komplew jiżdiedu wara li fl-aħħar 24 siegħa tilef ħajtu raġel ta' 72 sena waqt li kien rikoverat fl-isptar Mater Dei kawża tal-COVID-19. Għaldaqstant, il-vittmi tal-pandemija issa żdiedu għal 398 vittma, 11 fl-aħħar 7 ijiem. Il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar ukoll li nstabu 34 każ ġdid wara li saru aktar minn 2100 swab test. Dan ifisser li total ta' każi mill-bidu tal-pandemija s'issa u ta' 29,223. Ta' min wieħed jinnota li din kienet l-ewwel darba f'6 xhur li ġew irreġistrati inqas minn 40 każ pożittiv ġdid f'temp ta' 24 siegħa. Tħabbar ukoll li fiequ 117 il-persuna oħra biex bekk il-każi attivi huma ta' 549. Satul il-jum tas-sibt ingħataw 58 u 4 dożi li minnhom kienu it-tieni doża, aktar minn 12% tal-popolazzjoni. Intant hekk kif pajjiżna qed jara li n-numri ta' każi ġodda qed jonqsu, l-appell jibqa' biex wieħed iżomm restrizzjonijiet introdotti mid-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika fosthom li jibqgħu jitlibsu l-maskri, jintuża is-sanitizer u tinżamm id-distanza soċjali.